Il-ħadd wara nofsinhar bħala parti mill-Ġimgħa Ewropea tal-Isport fil-Morsa Sports Ground ġie organizzat villaġġ sportiv b'aktar minn 20 dixxilpini sportivi differenti. Dan l-avveniment prinċipali wara ġimgħa ta' sport kellu lan li l-organizzazzjonijiet sportivi ikollhom l-opportunità li juru l-isport tagħhom u li joffru opportunità lil viżitaturi biex jieħdu sehem fl-attività u jipprattikaw aktar l-isport u forsi jitħajru jibdew xi sport ġdid. B'inizjattiva tal-Kummissjoni Ewropea, il-Ġimgħa Ewropea tal-Isport issir kull sena u tipprova tħeġġeġ lin-nies mifruxa fuq 40 pajjiż mill-istati kollha tal-Unjoni Ewropea u lil hinn biex jagħmlu xi tip ta' attività fiżika, speċjalment meta l-istatistika turi li numru sostanzjali ta' persuni madwar l-Ewropa, inkluż f'pajjiżna stess, ma jgħixux ħajja bilanċjata li fiha jdaħħlu l-elementi importanti ta' sport u l-eżerċizzju fiżiku. Il-Ġimgħa Ewropea tal-Isport ta' din is-sena qed tifoka fuq diversi temi, fosthom l-iskejjel, postijiet tax-xogħol, ċentri tal-fitness, organizzazzjonijiet sportivi u l-komunità in ġenerali. Dawn l-avvenimenti bdew is-Sibt 23 ta' Settembru u għandhom sas-Sibt 30 ta' Settembru.